Attendenza mill-aqwa għall-fiera Ichoose li hija mmirata sabiex tgħin studenti li spiċċaw mill-iskola sekondarja kif ukoll dawk li ser jibdew jistudjaw fuq livell terzjarju sabiex jażlu l-karriera li jixtiequ. Waqt din il-fiera li saret fl-Lukanda l-Furjana, l-istudenti kellhom l-opportunità li jiltaqgħu mal-imprendituri kif ukoll ma' 31 esibitur ġej minn diversi setturi fosthom mit-turiżmu, mill-informatika, mill-gaming kif ukoll mill-korpi dixxiplinati. One News tkellem ma' Kamilleri li huwa career advisor fil-kulleġġ ta' Għawdex fejn elenka dwar l-iskop ta' attività ta' din ix-xorta immirati għal dawn l-istudenti. Biex jgħinu lill-istudenti jsibu t-triq ideali tagħhom u biex dak l-istudenti li ma jkunux jafu x'ser jagħmlu fil-futur tagħhom u x'karrieri prospettivi għandhom għalihom, jiġu hawnhekk sabiex huma jsibu ħafna iktar informazzjoni u jiltaqgħu dirett ma' l-employer potenzjali tagħhom. Minkejja li hemm studenti li għandhom idea dwar xi jixtiequ jagħmlu bħajjithom, is-Sur Kamilleri rrimarka kif fieri ta' din ix-xorta huma utli ħafna għal fatt li dawn jistgħu joffru alternattivi oħra lill-istess studenti. U anke tajjeb għalik biex anke forsi ssib il-plan B tiegħek li inti jista' jkun kors li forsi ma kontx taf bih qabel. Għal din il-fiera attenda l-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo li ltaqa' mal-esibituri u l-imprendituri li kienu qegħdin hemm sabiex jgħinu lill-istudenti jagħmlu għażliet tajbin għall-karrieri li jixtiequ jaddattaw fil-futur qrib.